Matul ix-xahar ta' Novembru, l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta rreġistra l fuq minn 9 miljun passiġġier, ċifra li turi żieda ta' 7.2% mill-livelli tas-sena 2019, illi kienet l-aħħar sena sħiħa ta' qabel il-pandemija. Skont statistika maħruġa mill-Ajruport, l-aktar ġurnata impenjattiva kienet l-4 ta' Novembru, f'nofs il-midterm holidays ta' tfal. Matul dan il-jum għaddew iżjed minn 25,000 passiġġier mill-Ajruport. Din id-domanda qawwija waslet tas-seat load factor li tella l kważi 85%, qabża ta' 6.8% mill-livelli tal-2019. It-tliet swieq l-aktar popolari f'Novembru kienu l-Italja, il-Ġermanja u r-Renju Unit, filwaqt li s-suq Pollak ħapost is-suq Franċiż bħala wieħed mill-aqwa 5 rotot wara nuqqas ta' 7 xhur. Matul Novembru 92% mill-postijiet disponibbli fuq titrijiet bejn 7 destinazzjonijiet fil-Polonja u Malta kienu mimlija, filwaqt li seat load factor wera żieda ta' 120% meta mqabbel mal-2019. Meta wieħed iħares lejn is-seat load factor, jidher ukoll li s-suq Ġermaniż għadu ma rkuprax mill-livelli tal-2019, iżda f'Novembru kien partikolarment għoli brata ta' 90% tal-postijiet illi ntlew.